Wara li fl-aħħar ġimgħat il-Gvern waqqaf il-ħruġ ta' permessi ġodda għall-ingaġġ ta' ħaddiema bħala food couriers jew xuffieri tat-taxis bil-Y-plates, l-Aġenzija Jobs Plus għaddejja b'serje ta' spezzjonijiet fuq kumpaniji li jġibu tali ħaddiema barranin, partikolarment minn pajjiżi li mhumiex fl-Unjoni Ewropea. Dan anke fl-isfond ta' allegati abbużi mid-drittijiet ta' dawn il-ħaddiema kif kien irrappurtat wara li dawk li qasmu l-ikel mal-kumpanija Bolt Food ukoll ħarġu jipprotestaw riċentament. Fuq dan, One News tkellem ma' Leonid Mikej, il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus, li kienet wetqet analiżi tas-suq fejn instab li kien hawn biżżejjed ħaddiema f'dawn is-setturi f'pajjiżna. Mikej jitratta l-ħidma ta' Jobs Plus fil-kuntest ta' dak li qed jiġri f'dawn is-setturi speċifiċi u oħrajn, waqt li spjega l-proċess kif ħaddiema barranin li ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea se jibqgħu jaħdmu fostna. Hemmhekk għadna illi mhux ħanaċċettaw iktar applikazzjonijiet għal Third Country National għax m'għandniex labor shortage. U hemmhekk id-deċiżjoni kienet illi persuni li mhux qegħdin Malta u qed japplikaw f'dawn il-jobs partikolari ġew rifjutati kif ukoll persuni oħrajn li diġà qegħdin Malta u qed jagħmlu dak li sejħulu change of employment. Jiġifieri minn driver jew food courier ma' employer A imur fl-istess jobs ma' employer B. Dawk qed jiġu rifjutati. Min-naħa l-oħra dawk kollha illi qed jagħmlu renewal f'daw il-jobs ma' l-istess employer dawk qed jiġu aċċettati. Mikej sostna li Jobs Plus waqfet kull tip ta' applikazzjonijiet lil fleet operators li qegħdin taħt investigazzjoni. U żied jgħid li Jobs Plus qed tagħmel numru ta' spezzjonijiet b'mod regolari u f'ħinijiet differenti u tenna li l-Aġenzija kellha tinvestiga aktar fil-fond dwar l-allegati abbużi. Hemmhekk iltqajna b'mod immedjat ma' dawn il-food couriers flimkien anke ma' DIR fej ridna nifhmu aħjar x'kienu d-diffikultajiet u l-problemi qed jiltaqgħu magħhom. U proprju minn hemmhekk Jobs Plus bdiet tinvestiga marret għand min jimpjega dawn il-food couriers, dawk li msejħin fleet operators, tlabna id-dokumenti kollha, inkluż anka il-payslips biex inkunu nafu kemm qed jitħallsu, kif qed jitħallsu, kemm qegħdin jaħdmu sigħat biex huma jieħdu dak il-paga. U proprju bħalissa Jobs Plus dak li qed tagħmel. Meta mistoqsi dwar barranin minn pajjiżi terzi li jridu jiġu jaħdmu fostna, u tenna li hemm bżonn single permit li għalih ukoll hemm bosta proċessi u kriterji li jridu jintlaħqu. Biex persuna Third Country National barra mill-Unjoni Ewropea tiġi taħdem f'Malta, taħdem u tgħix f'Malta għandha bżonn dak li seħħ single permit. U single permit biex totjenih hemm proċess. U parti mill-proċess tidħol Jobs Plus biex tiċċekkja l qabel kollox hekk il-persuna u x'adattat għal dak il-job li qed tapplika għalih. Jekk l-employer huwiex leġittimu jew nkella regolari jew le u jekk is-suq tax-xogħol f'Malta għandux bżonn dak il-job jew le. U saħaq li l-istess ħaddiema barranin li rridu jiċċaqilqu minn employer għal ieħor f'setturi fejn twaqfu l-applikazzjonijiet ġodda jew dawk li kienu interessati jiġu jaħdmu fihom, issa jiġu avviċinati biex jikkonsidraw xogħol f'setturi oħrajn. Kellek dawk li ġew rifjutati u għadhom ma missewx mas-suq tax-xogħol f'Malta. U dawk li ġew rifjutati li qed ibidlu employer għal ieħor. F'daw is-sitwazzjoni fejn diġà din Malta, Jobs Plus minn ġimgħa l-oħra law għamlet kuntatt mal-istess persuni fejn qed toffri l-Job Advisory Services biex tigwidhom anka jekk iridu jsibu xogħol alternattiv f'areas oħrajn illi skont Jobs Plus u anka identità naraw illi hemm labor shortage.